Għat-tielet sena ġie firmat ftehim bejn l-Aġenzija Support, il-Ministeru għal-Għawdex, il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi u l-Għaqda Voice for Inclusion GoZo biex b'investiment ta' 160,000 euro jitmexxa l-proġett tas-sajf Summer Intensive Course. Permezz ta' dan l-investiment qed jibbenefikaw 67 student b'diżabilità, żieda ta' 17 student fuq is-sena li għaddiet. Dawn is-sessjonijiet qed isiru fuq medda ta' xahar ġimgħat u jinkludu taħriġ fil-matematika permezz ta' storytelling, sessjonijiet ta' drama, teknoloġija, tisir u xogħol bit-tafal. Kull parteċipant qed ikollu LSC fuq bażi individwali u tutors speċjalizzati li jaraw il-progress ta' kull student u li kulħadd ikun inkluż fl-attivitajiet ippreparati. Apparti dan l-investiment permezz ta' proġett minn skema finanzjata mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, inxtara tagħmir għal taħriġ fiżiku għal persuni b'diżabilità flimkien ma' numru ta' strumenti mill-iskema Small Initiatives li wħud minnhom jistgħu jitħaddmu bil-moviment tal-għajnejn. Dan it-tagħmir jista' jintuża minn studenti għawċin kemm waqt u anki wara il-ħinijiet tal-iskola. Waqt żiara li għamlet fis-Senat Special Unit Fawdex, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli fissret kif dawn iż-żewġ proġetti se jkomplu jgħinu lil persuni b'diżabilità għawċin jilħu l-potenzjal tagħhom. Dan huwa proġett li kull sena dejjem naraw jikber, naraw sitwazzjoni fejn il-volontarjat NGO kif ukoll il-Gvern b'kollaborazzjoni differenti ma' tliet entitajiet jistgħu jagħtu riżultati pożittivi. Pauliana Sajd, chairperson ta' Voice for Inclusion GoZo, faħret lill-Gvern għall-isforzi tiegħu biex jipprovdi servizzi speċjalizzati lil tfal b'diżabilità f'Għawdex. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo qal li din l-iskema qed tkattar il-ġid fost dawk li l-aktar għandhom bżonn. Bħala Kunsill tal-Volontarjat għal darb'oħra qegħdin insostnu dan il-proġett taħt il-VOPS, proġett illi fl-aħħar mill-aħħar qed jgħin għaqda ġewwa Għawdex Voice for Inclusion b'tali mod li jinxtara equipment biex jintuża mill-għaqda ma' tfal li għandhom bżonn dan is-servizz li fl-aħħar mill-aħħar utli li huwa l-ewwel wieħed f'Għawdex illi qed ikun offrut.